قبلهم على اليد. Insalmulkom sinjuri nlaqkom għal shooter. Ej, għallum bid-diqa jena. La, la. No, għax dini għal-ġimma tal-festa ta' Zabbar. Allura diqa, mort ħadxi drink jew. Mort ftit, ma mux għalek jien jaqbduni dwejja, sawa jaqbduni dwejja għax meta tasal il-festa ta' Zabbar tkun waslet l-iskola. U inni minn dużajra, tifhem xin tasal il-festa spiċċa s-sajf. Mux indibis, ta' jgħu daċċej ċitament ħazin, mux ċitament tajjeb, ċitament ħazin. Dawk in-nies li jkunu draw li mittor ikun naqas it-trafik issa ibdaw xamru l-kmiem għax darbaqt jaġu jibdaw it-trafik għall-iskola tajjeb. Imma, qabel jispiċċa s-sajf. Jien għamilt lista ta' affarijiet f'moħħi ta' affarijiet illi suppost għamil, is-seba bħas-seba dnubiet. Jew seba visti. One, mort la dira. Dis-sena qabista ta' għaddi ma mortx, forsi nipprova nagħmilha. Mort dik il-bajja ta' ħafna turġien u terġa' titlaħħom lura wara id-dispeċi. Mort, dajt ix-xemx nieżla u d-darba t-tifla ma laqditx u ma kienx intellaħa trax kollu. Dik sabiħa, dik sabiħa. It-tielet waħda, barbecue għamilt? Barbecue għamilt. Tajjeb, anke jendak mort. Mort bid-dajsa? Bid-dajsa? Bid-dajsa mort ukoll inti? Jiena mort, kastik, imma mort. Imbagħad jien iktar iffukaj din is-sena f'parties ġo farmhouses dawk mort u naħseb għandi biżżejjed 3 snin. Tajjeb, mela issa eħana asasi. Ġelat? Ġelat. Fish and chips fil baħar? Le, mhux ma tax. Għamil tal-ġimgħa l-oħra. Ma tniex nigusta daqshekk il-fish and chips. Nfittixa jien. Insomma, senjori, ma nafx jekk għamiltuhom ġew l-affarijiet, jekk għamiltuhom prosit kelkom sajf mill-aqwa, jekk ma għamiltuhomx għatbqa l-ħafid biex tagħmlu l-aħħar ftit affarijiet il-qos. Taf x'għamil differenti mis qabel, kont qiegħed nom, kont qiegħed pool day u qabdiet dik il-ħalba xita kbira. Għawa kienet qed nom fix-xita. Four seasons. Isma'. Issa. Is-sajf ukoll huwa sinonimu ma' sħana, li jisħad tibda tonqos. Imma sħana jisħnu. L-irġiel, il-karozzi, u ħafrik tal-affarijiet. U llum għandna li żobblu magħna illi ħajorina jekk tisħollok il-karozza tkun tittoja xuqda tittamel. Jennifer, ismani, fejja da t-xej, murexi mela, u rajt irridak mur t-xil il-ger tal-festa, xlarġ. Mux ma kollim kien-les, mu għallu rajt waqtaħħa ndid il-bicċa, rajt. Law jinta zublu garax, bħassoltu għaddej bil-messaġġ promozjonali, kif qed taraw. Illum insertat m'għandix nies. Illum għanurikom x'iddu tagħmlu jekk għall-aħħar fil-kom il-karozza jkollkom bżonn tittujjawa. Għanurikom xuqda tittamel biex dik l-ostrina karozza torbtuha. Għas-saħħa tal-argument ħanurikom ħabbel il-qiegħ tan-najlon. Essentom ma tittujjax il-karozza bin-najlon x'jisparalek u tagħmel xi traġedja, ma għas-saħħa tal-argument ħanurik. Dawra jekk taddih minn ġut toqba. Terġa' taddih minn ġut toqba u tispiċċa b'tarfek. Da tarf tiksru u taddih minn u di tixbek, kem tixbet għal xej. Firin il-salem marreċ iktar li ma jafux jorbtu, okej? Dun il-ċans. Jennifer, madonna, kemm il-darba ħanajdlek, terġax iċċempillin qiegħed waqt xogħol. Xajt l-ger, larġ tajtuli. Larġ għatlek li jiena small. Ħani ġiddar, unorik xandi larġ, araqta xbejn, ċaw, niltaqgħu d-dieħla. Kun onest, ma'kom jien ma nafx kemm iħobba il-partner. Jien ċert li ma jħobbiex u minn hawn appella li ma'kom qatt titkellmu għall-partner kif jitkellmu. Anzi, l-partner inti għandek tikkomplementa anke billi tixtri stilla. U kemm jiddi l-istilla? 40 euros. 40 euros biss. Ta' qattusa. Għad-dinja nafsena, mela xi teqrid li qed li xiri diamant. U jena diamant ma fordjax, fimx li nejda, u allura nista' ngħidilha, ħan ixtrilek xi ħaġa kbar minn diamant. U 40 euro neħles. Stilla, ma ngħidlekx li ħaġġibha żewġ, ma jekk titanka stilla l-birħas. Naf wieħed biħon fuq l-idej. L-istilla? Irħas minn 40 euros. Il-fażi. Fass! Fass, x'għandna xi trid? Isma' għandek xi stilla fuq l-idej? Taħħalna mhux hekk. Isma' da stiller ta' mhux drogi qed ngħidu. Stiller għax kull minn kollox xajtulhom sander ħejja minn jeħdet il-nuggets immaġna kif il-nuggets. Imma, isma' x'qed tgħid? Kif taħdem il-biċċa? Tistillel? Inti tgħidli li tistilla, tħallasni u tikstilla, Alright, għandek waħda l-mara, please. Mela le. X'isem għal-mara? Ara ekku Abigail. Le, mhux Abigail. Gladys? Le, xi Gladys, le. Alexia? Le, mhux Ellison jisim, għandek waħda Ellison.
L-isem m'għandix ta' m'hemmx tagħmel. Ma ħallija. Ma isma' tittina 30 euros xorta ta' 30 euro saxi. Għax jekk tibbukjaw ma toħodix, titlef id-deposit. 30 euros u intu ta' Gladys xorta u mbagħad jutti ma tgħidilha ħażbar fl-spellings mistakes. Jew inkella sib mar oħra li jisimha Gladys fażi tijom. Narakom għadha fażi fuq shooter!